Raġel ta' 28 sena mill-Eritrea tressaq il-qorti akkużat li wettaq atti ta' natura sesswali fil-konfront ta' sażuqa ta' 18-il sena. L-akkużat ilu jgħix Malta mill-2013 u jifhem sew bil-Malti. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-vittma marret tagħmel rapport l-assa tal-Ħamrun flimkien ma' omma l-għada li marret tixtri x'tixrob mill-ħanut tal-akkużat fil-Ħamrun u ħassit affassidjata minnu. Fil-fatt, il-vittma spjegat li l-imputat għannaqa minn wara u qabdilha sidira. Qalet li dakinhar stess ċemplilha u qalilha li qed jibża għax jekk isir jaf missiera joqtlu. L-ispettur spjega kif waqt l-arrest l-imputat der id-dispjaċut ħafna u kkopera mal-pulizija. Fl-awla xed ukoll kuġin tal-akkużat li ġie Malta miegħu u qal li l-imputat huwa raġel sew u ma jasalx jagħmel sara lil ħaddieħor. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti laqat it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma biex fl-ebda ċirkustanza ma jsir kuntatt mill-imputat ma' tfajla. Jekk jikser xi waħda minn dawn il-kundizzjonijiet, ir-raġel jista' jeħel multa sa massimu ta' 5,000 euro.